Fl-aħħar jiem il-prinċipju li l-Gvern jagħmel garanzija f'każ ta' investiment privat kien ikkritikat mill-Oppożizzjoni. Iżda dan l-istess prinċipju kien inkluż fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista, miktub mill-kap tal-lum Simon Busuttil. Fil-fatt Busuttil kien ikkopja u għamel tiegħu il-proposta tal-Partit Laburista li f'Malta jinħoloq Bank ta' Żvilupp. Bank bħal dan li jeżisti f'ħafna pajjiżi Ewropej jitwaqqaf b'finanzjament pubbliku u għalkemm ikun tal-Gvern jagħti self lil kumpaniji privati u garanziji fuq dejn privat li jagħtu banek kummerċjali. Hija proposta numru 11 fil-manifest elettorali li tgħid li l-Partit Nazzjonalista huwa favur it-twaqqif ta' Bank ta' Żvilupp. Jingħad li l-bank għandu jidħol bi sħab ma' kumpaniji privati meta ma jkollhomx kapital. Mitluba tikkummenta dwar din l-inkonsistenza, Marta Sportelli għażlet li titkellem dwar affarijiet oħra. Kif tistgħu twemmnu intom fuq il-kritika li qed tagħmlu llum? Differenza hija sempliċi ħafna. Mela l-ewwel nett il-Gvern ta' Joseph Muscat tela fuq l-ajta illi jagħmel tal-Energy Policy. Fuq li saqsejtek imma ma weġibniex. Jiġifieri fejn tidħol Energy Policy definittivament jekk il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni kellu xi kredibilità. Xorta ma ġibniex fuq għamma. Wieħed iva nispjegalek, issa ma tix tifhimni għamel inti. Intant, fl-istess żmien li Simon Busuttil kien parti ċentrali mill-Gvern ta' Lorenz Gonzi ukoll żdiedu l-garanzija bankarji. Fl-aħħar 6 xhur biss tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, id-dejn nazzjonali u l-garanziji bankarji kienu żdiedu bi 390 miljun euro.